Dera ta' telqa f'San Pawl il-Baħar u l-lokalitajiet tal-madwar. Dan hekk kif mingħajr ma informa l-residenti, il-Kunsill Lokali b'maġġoranza Laburista ta' San Pawl il-Baħar qabatu biddel il-ħinijiet tal-ġbir tal-iskar domestiku u l-iskar ta' riċiklaġġ. Deċiżjoni li għanqlet l-għadab ta' diversi residenti fil-lokalità kemm għan nuqqas ta' konsultazzjoni kif ukoll għal fatt li f'xi lokalitajiet il-ħin tal-ġbir tal-iskart iċċaqlaq f'ħin li hu inkonvenjenti ħafna residenti. L-aktar żoni li kienu effettwati minn dan it-tibdil kienu Buġibba u l-Qawra fejn il-ħin tal-ġbir tal-iskart inbidel għal nofs il-lejl. Dan xejn ma niżel tajjeb ma' bosta residenti li tkellmu ma' dan l-istazzjon. Jiena noqgħod St. George Street u meta toħroġ fil-għaxija tara l-bankini diġà kollha bil-rubbish bags. Sa filgħodu qattawhom il-tates u hekk. Aħna ma ġejna informata qatt. Is-sistema ma nafux kif taħdem. Anzi, jiena mort nimxi fuq il-front u ħlif żibel tal-garbage u nies tar-restorant u taħwinet igergru ma smajtx igergru. Ma nafx min se joħroġ f'nofs il-lejl jinżel il-garbage. Naħseb ma issa toqgħod tqum biex titfa' borza tal-garbage barra. Naħseb li huma ħinijiet naqra ta' ħmar biex ngħidlek. Jiena noqgħod in-naħa tal-Qawra u ż-żibel qed jinġabar bil-lejl. Li nista' ngħid minn filgħodu sa kemm jgħaddu huma ninkollu biż-żibel faċċata tiegħi. Jiena għalija naħseb li ħaġa li mhux ma tixraqx il-poplu Malti. Nġibu t-turisti hawnhekk u ntwadbulhom iż-żibel qudiemhom huma jeklu. Jinbidel ħin tal-iskart, però mhuwiex fis-sens meta inti inżil tikol ġo restorant inżil tieħu pinta berra kif jagħmlu turisti s-soltu ma tippreteddix li tara żibel ma' saqajn fuq il-bankina, tgħaddi fuq il-bankina u ssib iż-żibel il-garbage bags. Ma naraħix li għandha tkun għalfejn tkun fuq il-bankina l-inqas nagħmluh wara ġoskib x'imkien fis-sens fejn ma jgħidix quddiem turistu. Tkellimna wkoll ma' Mario Camilleri, ex-kunsillier fil-lokalità ta' San Pawl il-Baħar, li wkoll ilmenta l-mod kif mexxa l-Kunsill b'maġġoranza Laburista fejn l-informazzjoni ma kienx qed tingħata mill-Kunsill iżda mis-Segretarju tal-Kumitat Laburista tal-Lokal permezz ta' Facebook. Sa dalgħodu ma konniex informati, la rċevejt xejn mill-Kunsill li naf huwa li tħadd fil-Facebook hemm is-segretarju tal-partit tal-każin tal-lokal tal-Partit Laburista li jagħti l-informazzjoni tiegħu kollha. Xi daqqa naħseb minnu s-sindku hawnhekk jekk mhux is-segretarju jew is-sindku li ġie elett. Għax is-sindku li ġie elett qatt ma ħarġilna xejn mill-Kunsill. U dan jbierek ikun jaf kollox. Anke fuq is-sit Facebook diversi residenti ilmentaw minn nuqqas ta' konsultazzjoni u l-ħinijiet inkonvenjenti tal-ġbir tal-iskart. Kif wieħed jista' jimmaġina ftit joħorġu l-iskart tagħhom f'nofs il-lejl preċisa l-ġbir u ħafna qed joħorġu l-iskart kmieni fil-għaxija qabel joħorġu jew qabel jidħlu jorqdu. Dera xejn sabiħa għal Maltin u t-turisti li jmorru f'dawn il-lokalitajiet turistiċi u jsibu jilqawhom boros tal-iskart fuq it-toroq u l-bankini ewlenin. Dan minn barra l-inkonvenjent tal-istorbju tat-trakkijiet tal-ġbir tal-iskart li jkunu għaddejjin fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Bidla oħra kienet dik fil-ġbir tal-iskart ta' riċiklaġġ li mill-ħamis inbidlet tal-ġimgħa. Anke hawnhekk ir-residenti ma kinux informati bir-riżultat li ħafna boros tal-iskart ta' riċiklaġġ inħarġu l-ħamis u baqgħu ma ġabrux.